4 tiżwimel ġodda u debba ingħaqdu mal-kavallerija tal-Pulizija biex jibdew jagħtu servizz fih dan il-korp. Dawn inxtraw mill-Irlanda u se jkunu qed jikkumplementaw iż-żwiemel li preżentament hemm fil-kavallerija tal-Pulizija. F'ċerimonja quddiem il-Palazz Presidenzjali fil-Belt Valletta, dawn il-5 tiżwiemel dbirku wara li għal dawn l-aħħar ġimgħat kienu qed jitħarġu kuljum fid-dixxiplini ta' remount training, kontroll tal-folla u ubidjenza. Dan sabiex fi ftit tal-ġimgħat oħra ikunu jistgħu jibdew jagħmlu x-xogħol pulizjesk kif jispjega s-Supretendent Walter Spiteri. Fl-stadiums, waqt partiti ħarqu tal-futbol, anke tiġriet ta' żwiemel, jisawu wkoll anke attivitajiet filantropiċi, barik tal-annimali, skorti mal-President u meta jiġu kapit ta' stati kun hemm il-kredenzjali anke fl-uffiċċju tal-President. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar u l-Ministru għall-Intern Michael Farrugia. Il-Ministru Farrugia rringrazzja lil dawk kollha li ħadmu biex jinġibu żwiemel f'pajjiżna u lil dawk li ta' kuljum jaħdmu fih dan il-kavallerija li ilha mwaqfa għal dawn l-aħħar kważi 160 sena. U ferħilhom għat-tmexxija impeccabli tagħhom għal mod kif iżommu l-żwiemel kif ukoll għas-servizz tagħhom. Illum għandna 15-il żiemel li jħod minnhom qed isiru anzjani u għalhekk irridu nibdew naħsbu minn issa għal futur qarib biex daw iż-żwiemel il-ġodda jieħdu over minn dawk il-żwiemel illi huma anzjani. Intant il-Kummissarju tal-Pulizija qal li huwa sinjal tajjeb li t-taqsimiet tal-korp ikunu magħmra bl-għobda kollha meħtieġa, iżda s-suċċess tagħhom jiddependi mid-dedikazzjoni tal-membri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.